Minn barra jidher bħal kwalinkwa appartament ieħor li nsibu fl-bliet u l-irħula tagħna. Iżda minn xintirfes l-adba ta' barra tħoss u tara l-imħabba u l-għoża li bihom tiġi amministrata waħda mill-11 dar li għandhom il-Fondazzjoni għas-Servizzi ta' Ħarsien Soċjali l-FSWS. Hawn jintlaqgħu tfal u żgħażagħ li għal xi raġuni jew oħra ma jistgħux jibqgħu jgħixu mal-ġenituri tagħhom. Atmosfera ta' villaġġ tal-miliet, b'tiżjien kreattiv magħmul kważi kollu minn materjal riċiklat u mill-istess residenti. Presepju mibni minn ċestuni tal-ħaxix żarmati waqt li pupi tan-nutcracker, l-elf u snowmen imlibsin ħwejjeġ ta' tfal stess li m'għadhomx jintużaw għax ħarġu minnhom. Jilqawna kien hemm is-support workers Kersti Dimek, Carmen Farrugia u Ritjen Galja, 3 minn 11 li jaħdmu fuq sistema ta' shift f'din id-dar flimkien mal-leader u l-executive. Spjegawna li f'din ir-residenza għandhom 5 tfal, inkluż 2 taħwa li għandhom bejn 13 u 17 sena u kollha ġejjin minn ambjent diffiċli li jagħmilha impossibbli jibqgħu jgħixu mal-familji tagħhom. Xogħolhom fid-dar u wieħed normali, bħat-tindif, tisjir u ħasil ta' ħwejjeġ, iżda jieħu xejra speċjali fit-tħejjija tal-kura ta' tfal. Is-support workers tqarrew magħna li għalihom it-tfal isuhom daqs li kieku kienu l-ulied naturali tagħhom u jagħmlu minn kollox biex jarawhom kuntenti u ma jonqoshom xejn. Carmen qaltilna li l-akbar weġġa' għalihom tkun meta l-ġenituri jonqsu milli jattendu għaż-żjarat li t-tfal ikollhom magħhom taħt superviżjoni. Id-diżappunt ta' tfal ikun kbir għax kollha jieħdu gost li jiltaqgħu mal-ġenituri tagħhom irrelevanti minn dak li kien seħħ fi djarhom. L-iktar ħaġa diffiċli għalina li meta imorru biex jagħmlu l-meetings mal-ġenituri jiġu u il-ġenituri ma jmorrux ma jassjenu milli jintaqgħu mat-tfal u jiġu lura tfal mingħajr bid-diżappunt li ma ltaqgħux mal-ġenituri tagħhom. Id-djar tal-FSWS li jinsabu f'diversi lokalitajiet jieħdu sa massimu ta' 6 tfal. B'emenda riċenti fil-liġi dawn it-tfal jistgħu jibqgħu f'kura alternattiva sal-età ta' 21 sena, iżda meta jkollhom madwar 16 sena jibdew il-pjani ta' aftercare u l-ġejjini tagħhom. Minn barra djar, l-FSWS għandha wkoll binja bi flatlets għal dan il-għan, iżda żgħażagħ jiġu offruti għażliet oħrajn fosthom li jirritornaw lura mal-familja tagħhom li jikru post għal rashom jew anke flimkien mal-partners tagħhom. Ritjen, support worker oħra, riedet tgħaddi messaġġ lil dawk il-ġenituri li għandhom problema biex jirrikorru għall-għajnuna u mhux jabbandunaw kollox. Dawk il-ġenituri hemm barra li għandhom għaddejjem xi problemi ma jaqtawx qalbhom, jagħmlu kuraġġ, iħobbu l-tfal u fl-aħħar nett jisibu mezz biex jitolbu l-għajnuna. L-għajnuna dejjem ħajsibuha. I'm sure of it, dejjem. L-FSWS tibqa' dejjem kommessa li tevalwa ir-realtajiet u l-ħtiġijiet reali. Iżda primarjament kull sforz jibqa' biex jekk jista' jkun it-tfal jibqgħu mal-familji tagħhom. Kif tħabbar riċentament mill-Ministru għall-Politika Soċjali u d-Drittijiet tat-Tfal Michael Falzon, bħalissa għaddejja ħidma biex is-sena d-dieħla jiftaħ semi-secure unit għal żgħażagħ bi problema ta' mġiba.